jinta s-sema u l-art issir, smajta ġesit muħu l-krim, kull min jexbit l-amoknu, neħil sufis, jillihlat il-kwekef zbir, laf dawn nibdel minnu fin, min se jwassal dan id-dawn, nibat lil min, dejk jinġedmu lejn, li tridmu lejn, leħne smajtu fil-ħemda tal-lejn, jimmur fejn trid, jekk tmexxini jien, f'qalbi nos il-poplu li ntazil. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw it-tielet ħadd tar-Randan, din il-mixja sabiħa li twassalna għal ġimgħa kbira għall-Għid tal-Irxox tal-Mulej. I would like to greet our brothers and sisters who are preparing for baptism. We meet again today for a special prayer of blessing on you all. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel il-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla kull ħnina u tjieba ġejja minnek, u inti wrejtna l-sawm u t-talb u loti tal-karità lil-foqra jagħtuna qawwa kontra d-dnub. Ħares fit-tjieba tiegħek lejn din l-istqarrija umli taħtijietna. Sabiex aħna kuxjenza tagħna taqqalna, ikonna dejjem il-għajnuna nek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-poplu qabdu l-aċċ u gemgem kontra Mosè u qal għalfejn tellejtna hawn mill-Eġittu biex toqtol lilna, lill-uliedna u lill-bejjem tagħna bil-aċċ. Mosè għajjat quddiem il-mulej u qal se nagħmel lil dan il-poplu. Ftit ieħor u jħaġruni. Il-mulej qal lil Mosè għaddi minn quddiem il-poplu u hu miegħek xi wħud mix-xjuħ ta' Iżrael. Hu f'idejk il-ħatar li bih kont drabt ix-xmara tan-Nil u mur. Arani, jien noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħoreb u int aħbad il-blat u toħroġ minnu l-ilma u jixrob il-poplu. U Mosè għamel hekk quddiem ix-xjuħ ta' Iżrael. U l-post semmewh Massa, jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Flimkien, illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena lill-mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu quddiem bana ta' ratti l-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Flimkien
illum jekk tissimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, għall-kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Flimkien, illum jekk tissimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tissimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttantawni mis-sirjietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Flimkien, illum jekk tissimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna sliem ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fiha qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li għad niksbu l-glorja ta' Alla. U din it-tama ma tqarraqx bina, għax l-imħabba ta' Alla ssawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu li kien mogħti lilna. Mela, meta aħna konna bla saħħa, Kristu, meta wasal iż-żmien, miet għall-ħżiena. Bilkemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġenerus. Iżda Alla iwrina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna midinbin. Il-kelma tal-mulej. Gloria a Dei, gloria a Dei, gloria a Dei, in Cristo, gloria a Dei, gloria a Dei, gloria a Mulej, int tassew is-Salvatur tad-dinja. Għatina l-ilma tal-ħajja biex ma jaqbadni xaġġ. Gloria a Dei, gloria a Dei, gloria a Dei, in Cristo, gloria a Dei, gloria a Dei, gloria a Dei, in Cristo. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Samarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien ta' lill-ibnu Ġuseppi, fejn kien hemm ukoll il-bir ta' Ġakob. Kien għall-ħabta tas-sitt siegħa, u Ġesu għajjien kif kien il-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bir. U ġiet mara mis-Samarija timla l-ilma. Ġesu qalilha, għatini nixrob. Id-dixxipli tiegħu kienu marru l-belt jixtru x'jieklu. Il-mara mis-Samarija qaltlu, kif? Inti ludi u titlob lili Sammaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Sammaritani. Ġesu weġġibha, kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik il-maħaj. Qaltlu l-mara, Sinjur, minn fejn se ġġib l-maħaj jekk anqas biex timla m'għandek u l-bir huwa font? Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakob li tana dan il-bir, li minnu xorob hu u wliedu l-imrieħel tiegħu? Weġeba Ġesu, kull min jixrob dan l-ilma jerġa' jagħtih laġġ, imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien qatt iżjed ma jkun bilaġġ. L-ilma nagħtih jien isir fih ħajn ta' ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu l-mara,
Għatini dal-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix laċ, u anqas ma noqgħod ġejja u sejra u nimla l-ilma. Int profeta, Sinjur, mill-li qed nara, missirijietna kienu jadoraw lill-Alla fuq din il-muntanja. Immintom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lill-Alla jinsab f'Ġerusalemm. Għalilha Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lill-Missier, anqas f'Ġerusalemm. Intom taduraw lil dak li ma tafux. Aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi sija, anzi issa hi, meta dawk li tassew jaduraw jibdew jaduraw lill-Missier fl-Ispirtu u fil-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa Spiritu, u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-Ispirtu u fil-verità. Qaltlu l-mara, jien naf li ġej il-Messija, dak li jgħidulu Kristu, meta jiġi hu kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu, jien hu li qiegħed nitkellem miegħek. Kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara, tant li meta ġew ħdejh jitolbuh biex jibqa' magħhom u qatt hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emmnu minħabba kliemu u lill-mara qalula, issa mhux għax għedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew hu s-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Ġesu għajjen kif kien mill-mixi. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna jibda b'din is-sitwazzjoni ta' Ġesu li flimkien mad-dixxipli qiegħed iterraq, jiġi f'belt tas-Samarija u jaqbdu l-għaġġ. Id-dixxipli imorru l-belt jixtru x'jieklu. Hija sitwazzjoni tagħna l-bnedmin tal-għaġġ u l-ġuħ. U hawnhekk b'dan id-dettall l-Evanġelista jurina min hu bin il-bniedem, min hu Ġesu, huwa bniedem. Imma dak li għandu joffri imur lil hemm minn dak li jidher. Din l-mara Sammaritana tara qudiema raġel bil-għaġġ. Għatini nixrob. Imma dak li għandu xjoffrila imur hemm mill-għaġġ ta' din il-ħajja li aħna nħossu, ta' bnedmin li aħna, mill-ġuħ ta' din il-ħajja li aħna nħossu ta' bnedmin li aħna. Kieku kont taf id-don ta' Alla. U minu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob. Kieku inti konti tolbu. U kien jagħtik ilma ħaj. Jiena nixtieq nieqaf ftit fuq din il-kelma ta' Ġesu li għalkemm suppost nafu risposta tagħha tajjeb li f'dan ir-randan nieqfu ftit fuqha. Ġesu qed jistaqsi lili u lilek. Imminti taf id-don li jiena lest natik. Inti taf x'nista' noffrilek jien. U tafni? Jien naħseb dawn huma żewġ mistoqsijiet li jridu nerġgħu nagħmlu f'dan ir-randan imqaddes. U ninaqdu wkoll maħutna li iltaqgħu ma' Ġesu qed ifittxuh u jixtiequ qed jagħmlu deċiżjoni importanti f'ħajjithom li nsiru nsara. Li jsiru parti mill-familja ta' Ġesu. Li qegħdin jarfu li Ġesu jista' jagħtihom xi ħaġa li ma ssiba mkien.
li ju xi ħadd li m'hawnx bħalu. Kieku kont taf id-don ta' Alla. Don ta' Alla wkoll huwa kelma oħra l-Ispirtu Qaddis tiegħu, għall-Ispirtu Santu. U min hu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob. X'konna nagħmlu? Inti konti tolbu, u aħna hekk irridu nagħmlu llum ukoll. U li qed jgħidilna għandi laċċ, kelma li tfakkarna wkoll fil-kelma tiegħu fuq is-salib. Għandi laċċ. Anke dak il-mument kienet is-sitzija. Il-Vanġelu ta' San Ġwan jgħidilna li dan il-kollokju mas-Samaritana sar fis-sitzija. U l-Vanġelu meta jitkellem fuq il-ġimgħa kbira wkoll jagħtina d-dettall tas-sitzija meta salbu lil Ġesu. Meta qal għandi laċċ, għandi laċċ. Laċċ fiżiku li jsir ukoll laċċ għall-imħabba tagħna. U li juri wkoll għaġġ kbir biex iħobbna. Il-mulej jispjega x'inhu dak li jista' joffri, juża l-istess element li ġej mill-bir ta' Ġakob, post għażiż ħafna għall poplu Ludi. Anke għaliex dan il-bir li Ġakob kien ta' lill-ibnu Ġuseppi huwa espressjoni tal-imħabba ta' Ġakob u memorja ta' kemm dan il-missier tal-poplu Ludi li kien jismu Iżrael, Ġakob Iżrael, li ta' lil Ġuseppi dak li ġie tradut minn Ħutu imma sar ukoll mezz ta' salvazzjoni għal Ħutu, bħalma sar ukoll Ġesu għal kull wieħed u waħda minna. Kull min jixrob minn dan l-ilma tal-bir qed jgħidilha jerġa' jagħtih laċċ. Imma min jixrob mill-ilma li se nagħtih jien għat-tiżjed ma jkun bilaċċ. L-ilma li nagħtih isir fih għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Ġesu qed jitkellem fuq dan id-don sabiħ, aħna nsejħulu d-don tal-fidi ma xi jkun. Din il-kapaċità li poġġa fina li aħna nirrispondu b'imħabba għall-imħabba li wera magħna. U li tagħti toma speċjali lill-ħajja tagħna. Hija wkoll id-don tal-Ispirtu Qaddis tiegħu li fil-qalb tagħna isir għajn tal-ilma li jwassal sal-ħajja ta' dejjem. Min jitbiet minn Ġesu qisu siġra mingħajr ilma. Ippruvaw ħallu pjanta id-dar mingħajr ma ssaqquha. U waraw xi ġrila, tkun xi tkun. Tgħid li għandi kaktus, ninsew nara l-kaktus, manke dak irid ftit nida. Ħanieħdu pereżempju il-galletta, aħna rima nħobbuhom ħafna. Mhux dawk li jittieklu, il-pjanta. Dik jekk ma tagħtix naqrilma kuljum, mal-ewwel tgħidlek, baxxi il-weraq tagħha u mingħajr ma tkellmek tgħidli għandi laċċ. Immaġina l-ħajja tiegħi u tiegħek mingħajr ilma. Hekk jiġrilna l-aħwa. U Ġesu biex qed juża din l-ġdbija biex aħna nifhmu li mingħajru il-ħajja ma tkunx l-istess. Li mingħajr il-maħfra tiegħu, l-imħabba tiegħu, il-kelma tiegħu, il-ħajja ma tkunx l-istess. Immaġina meta tiftakar fil-mulej li tant iħobbok li jixtieq jekk inti pjanta li dejjem ikollok l-ilma li għandek bżonn, mhux iżejjed, l-ilma li għandek bżonn biex tibqa' tgħix u tieħu r-ruħ. Tieħu r-ruħ
tieħu r-ruħ. Kemm sabiħa din l-espressjoni li għandna bil-Malti. Tieħu r-ruħ. Għalhekk jixtieq ħafna. Dan hu l-għaġġ li għandu Ġesu illum. U lis-Sammaritana jikkonvertiha, jurija li l-ħajja tagħha għandha fejn tmur aħjar. Dik kienet mara li ħabbet ħafna, jekk notsew kellha 5 irġiel, kienet ma' ieħor ma kienx ir-raġel tagħha jgħidilha Ġesu, jiġifieri kienet bniedma kapaċi tħobb. U Ġesu qed jgħallimha kif tħobb ta' vera. Innutaw li jieħim minnhom meta tmur u tgħid lin-nies tar-raħal tinsa l-ilma li ġabret meħdejn il-bir u tgħidilhom li sabet xi ħadd speċjali profeta. Ma tgħidu l-Messija, il-konklużjoni ta' din il-Vanġelu tarrafna minnu Ġesu. Issa mhux għax qedtilna int qegħdin nemmnu, imma x'aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew u s-Salvatur tad-dinja. Is-Salvatur tad-dinja. Innutaw li nemmnu għaliex smajnieh u sirna nafu. Jalla f'dawn il-ġranet tar-Randan aħna nagħtu ċans biex nisimgħuh, insiru nafuh, nemmnu fih. Kieku kont taf id-don ta' Alla u minu dak li qed jgħidlek għatini nixrob, int kont titolbu u jagħtik ilma ħaj. Permettu li indirizza li sħabna li se jtamdu fil-velja tal-ajt bl-Ingliż biex niftehmu. Elect, I invite you to join your prayers to this community of faith and to kneel as we intercede to God on your behalf. Let us pray for these elect whom the Church has confidently chosen. May they successfully complete their long preparation and at the Paschal feast find Christ in His sacraments. Nitolbu mulej għal dawn il-mażulin biex iżommu f'qalbhom il-kelma ta' Alla u jifhmuha dejjem iżjed. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh jgħinhom ħalli jarfu lil Kristu li ġie salva l-mitluf. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh jagħtihom qalb umli biex jistqarru li huma midinbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh biex b'fehma safja jitwarbu minn dak kollu li f'ħajjithom ma kienx jogħġob lil Kristu jew kien kontra tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh biex l-Ispiritu Santu li jarbel il-qlub tagħna lkoll isaħħaħ bil-qawwa tiegħu kull ma hu dgħajjef fihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh biex l-Ispiritu Santu jallimhom dak li hu ta' Alla u jogħġob lil Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh biex il-familji tagħhom jittamaw fi Kristu u fih isibu l-paċi u l-qudusija tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuh ħalina wkoll biex nitħejjew sewwa għall-festi tal-Għid, nikkoreġu rwieħna u nerfgħu qlubna lejn Alla u ninataw għall-opri ta' karità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Nitolbuh għad-dinja kollha biex kull min hu dgħajjef jissaħħaħ, min waqa' jintrafa' u min intilef jinstab u min jinstab jinfeda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Let us pray. God of power, you sent your Son to be our Savior. Grant that these elect, who like the woman of Samaria, thirst for living water, may turn to the Lord as they hear his word and acknowledge the sins or weaknesses that weigh them down. Protect them from vain reliance on self and defend them from the power of Satan. Free them from the spirit of deceit, so that admitting the wrong they have done, they may attain purity of heart and advance on the way to salvation. We ask this through Christ our Lord. Lord Jesus, you are the fountain for which they thirst. You are the Master whom they seek. In your presence they dare not claim to be without sin, for you alone are the Holy One of God. They open their hearts to you in faith. They confess their faults and lay bare their hidden wounds. In your love, free them from their infirmities, heal their sickness, quench their thirst, and give them peace. And the power of your name, which we call upon in faith, stand by them now and heal them. Rule over that spirit of evil, conquered by your rising from the dead. Show your elect the way of salvation in the Holy Spirit, that they may come to worship the Father in truth, for you live and reign forever and ever. Amen. My dear friends, this community now sends you forth to reflect more deeply upon the Word of God, which you have shared with us today. Be assured of our loving support and prayers for you. We look forward to the day when you will share fully in the Lord's table. Qabel nselmulhom lil dawħutna li llum jirċievew it-talba tal-eżorċiżmu li teħlishom mill-ħakma tax-xitan qabel jitamdu, nagħtuhom ċabċipa kbira.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għall-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Imbirek insit tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tal-ħobs nofrulek, frotta din-l-art, xogħol dawn l-idejn, li mitlu jsir għalina l-ħobs. Imbirek ta' dejjem amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Taffimu lej il-korla tiegħek b'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrinna dnubietna, għajna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għalina bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U kif talab lis-Samaritana tagħtih jixrob, minnu fih nissel fiha d-don tal-fidi. U era għaġ kbir għat-twemmin tagħha li kebbes fiha n-nar tal-imħabba tiegħek. Għalhekk irrodulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam,
tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nqudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġdim Qazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek.
u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Inti triq u l-ħajja, inti l-verità, inti li tmexxini lejn il-libertà, inti li għażiltni biex nimxi warajk, u nitgħallem minnek nagħmel dak li Alla jrid, rid li tibqa' fija u jien nibqa' fik, ħalli nġorrok dejjem ġo fija. Intom li għażiltni mhux għażiltek jien, tarbni biex nibgħat biex għandrek kull imkien, fuq il-bala ta' jdejk ismi jinnaqqax, wenni illi waħdi inti ma tħallini qatt, kemm il-darba jgħidu rab int ma tlaqti qatt, u bqaj dejjem tiġri warajja. Ħeġġeġ inti l-qalbi bħal-ħuġġiġa nar, biex inti bil-ħeffa mas-sinjal ta' jdejk, meta nkun quddiemek ħarsnik waħda fik, les biex tisma' kemm tgħidu bil-qalb immur naqdik, nixred quddiem ruħi li inti Alla ħaj, liftlek Alla toħra magħhekk. Naddaf inti l-fommi ed li klimek fih, ħalli mmur inxandar dak li tajt li jint, fit fixkien li jiena nsik kun għalija sur, ħudni u kenninni intassar traħaġ minn ħajk, u jekk naqta' qalbi quddiem id-daħbit, din il-qawwa inti li nsom sħiħ. Meta d-dajsa tiegħi jitla li għall-mewġ, u inti tibqa' rieqek bla ma tagħmel xejn, għamel illi nibqa' nemmen fik bi sħiħ, għaliex inti r-rajt tajjeb li fik l-għam ukoll, tissokta tmexxini bil-qawwa ta' jdejk, jekk kont
nitolbu. Ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadhom moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bikel spiritwali. Biċċa konna nitolbuk biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru inwettquh bl-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Bħalma fakkarna l-Arċipriet fil-dur tal-Quddisa nhar is-Sibt li ġej 18 ta' Marzu fil-Konkatedral ta' San Ġwan fid-9 ta' filgħodu se mmexxi qudiesa ta' ringrazzjament fl-10 anniversarju mill-elezzjoni tal-Papa Franġisku bħala Papa. L-anniversarju propjament huwa għada it-13 ta' Marzu, tajjeb għada nofru il-ġurnata ta' talb u anke xi ftit sagrifiċċji, ir-rożarju min jista' jgħidu għal bżonnijiet u bħalma ngħidu aħna l-Maltin, skont l-intenzjoni tal-Papa. Ma min jista' ninġabru fl-kimkien nhar is-Sibt li ġej San Ġwan fid-9 ta' filgħodu. Il-mulej magħkom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Sa kalla jrid fl-imkien ma' Arċipriet nieħu pjaċir insellmilkom fuq it-suntier. U veru Arċipriet fuq it-suntier. Il-ġurnata tajba l-kulħadd. Darba tajt ma' Kristu kont miexi għaljenat, għalli kelma waħda għall-ewwel ma ndunajtx. Spajt irġajt li Kristu għajjat li bis-istess, għalli għażiż hija inħobbok immens. Jiena l-ewwel bħajt kantat, bħajt imbella u summat, ippruvajt li ninjora ma rnexxilix. Iżda fl-aħħar każu tajt għax naħarbu lanqas tajt, raw ħabni għalkemm jien ma jistħoqlix. Jiena tajt ma' Ġesu u Ġesu iltaqa' miegħi, jiena tajt ma' Ġesu, issa sar il-ħajja tiegħi, jiena tajt ma' Ġesu, ġirefani minn taħt tiegħi, jiena tajt ma' Ġesu, għassejjaħ li l-ewwel hu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kolleġġata ta' San Ġorġ fal-Qormi. Infakrukom tipparteċipaw fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-parroċċi tagħkom għal matul ir-Randan. Tista' tiċċekkja x'hemm fil-parroċċa tiegħek billi żżur is-sit ħinijiet.knisja.mt. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.